L-inkjesta dwar 17 Black kixfet xibka sieħa ta' kumpaniji kobba ikkomplikata minn Hong Kong għal Dubai, mill-Panama għal Malta, miljuni li għaddew minn but għal ieħor. Dan huwa l-iskandlu l-kbir li kienet kitbet dwaru Daphne Caruana Galizia u li fiċ-ċentru tiegħu hemm dan il-vapur, il-famuż tanker tal-Electrogas, dak li suppost kellu jkun l-akbar proġett tal-Labor. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello u l-persuni li qed jiġu akkużati b'korruzzjoni u assoċjazzjoni kriminali brabta mal-kumpanija 17 Black. Dan wara li ġiet konkluża l-inkjesta li kienet intalbet mill-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-MP Nazzjonalista David Casa bl-assistenza tal-avukat Jason Azzopardi. Fil-qorti Keith Schembri kien akkużat b'ħasil ta' flus u korruzzjoni. L-istess Konrad Mizzi u magħhom hemm Jurgen Fenek, akkużat ukoll b'assoċjazzjoni kriminali bħal Mizzi u Schembri. L-akkużati l-oħrajn f'dan l-iskandlu ta' 17 Black huma Brian Tonna u Karċini ta' Nexia BT, ix-shareholder tal-Electrogas Paul Apa Bologna u anke Mario Policino, naġent tat-tanker tal-gas. Il-qorti ħarġet ordni ta' friżar ta' 12 miljun euro fil-konfront tal-akkużati kollha, għalkemm fil-każ ta' Jurgen Fenek, Paul Apa Bologna u Mario Policino l-ammont ta' flus friżati ivarja. Dan hekk kif l-ammont indikat fl-ordni ta' friżar maħruġa fil-konfront ta' Jurgen Fenek huwa ta' 18 miljun euro u l-ammonti ta' 390,000 euro madwar 200,000 euro ġew friżati fir-rigward ta' Apa Bologna u Policino rispettivament. Il-Maġistrat Rachel Montebello konfermat in-nomina tal-esperti u ċaħdet it-talba rakkuża tal-esperti. Is-seduta li jmiss issir fit-19 ta' frar li ġej fl-10 ta' filgħodu.